Skont l-Aġenzija tal-Istatistika Eurostat matul l-2014 Malta reġistrat l-ogħla żieda fl-impjiegi minn fost il-pajjiżi kollha taż-żona euro. Dan meta t-tieni sena konsekuttiva f'pajjiżna kellna tkabbir ta' 4.2% fin-numru ta' nies jaħdmu. Dan it-tkabbir huwa l-ogħla reġistrat minn meta l-Eurostat bdiet tiġbor din l-istatistika l-pajjiżna 20 sena ilu. Skont l-Aġenzija Ewropea tal-Istatistika, fl-2014 in-numru ta' nies jaħdmu f'pajjiżna tela għal rekord ta' 186,850. Li jfisser li mill-bidla fl-amministrazzjoni ta' pajjiżna kien hemm żieda ta' 14,740 impjieg, inkluż dawk part-time. Skont id-database tal-Eurostat, iż-żieda fl-aħħar sentejn kienet daqs iż-żieda kollha li seħħet fil-5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti. Skont il-Eurostat kuljum f'dawn l-aħħar sentejn kien hemm żieda ta' 20 impjegat ġdid kontra 8 kuljum taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Aktar minn wieħed minn kull 3 impjiegi ġodda ġie mis-settur tas-servizzi professjonali, amministrattivi u tal-online gaming. Kien hemm żieda tajba ħafna wkoll fil-qasam tal-bejħ bl-imnutu retail, kif ukoll fir-ristoranti u l-lukandi. L-istess fuq qsma tas-servizzi oħrajn, bħas-settur finanzjarju u dak tal-informatika. Imbagħad hemm il-qasam industrijali, mentri taħt l-amministrazzjoni preċedenti kien hemm tnaqqis ta' kważi 3,000 impjegat jew 2 impjegati anqas kuljum, issa kellna titjib ta' impjegat aktar kuljum għal dawn l-aħħar sentejn. Fis-stqarrija l-Gvern qal li filwaqt li jilqa' dawn ir-riżultati, il-Gvern ser ikompli jafas aktar fuq il-qasam tax-xogħol għax fadal ħafna aktar potenzjal xi jintlaħaq. Qal li tkabbir fl-impjiegi mhux biss itejjeb l-istat tal-ekonomija tagħna llum imma jagħti garanzija aħjar għall pensjonijiet fil-futur.